jekk għadkom ma fassux fuq subscribe button, għafsu fuq subscribe button biex bekk tiġu notifikati b'kull program illi aħna jkollna. Kaffiero Station li għen gift shop li jinsabu eżattament wara l-Knisja tanna x-xar. Jina nistidnek li tiġi hawnhekk u żurni. Il-ħinijiet tagħna jibdew mit 8:15 filgħodu sas-7 ta' filgħaxija. Narakom! Kif aħna Ryan, kollu sew? Minu Ryan? Jena, wieħed minn ħalmuxi, ma ħażabux ġifieri. Ħażabux jgħidu lhom ħalmuxi minn ħalmuxi. Xuma kien fl-antik kien firri tliet irħula bażikament, ħalmuxi, ħaldwin u ħalmula, u bagħad inaqdu msomma u ġew ħażabux. Jiena naħat ħalmuxi, naħat arrabat ġifieri. Alright. Nħobb ħafna l-muturi, dilettanti stadej minn tkun żgħir. Bil-familja kolla għalab il-muturi, bil-nannu b'kollu ġiġbiri. Uħob ħafna l-istoria, ovvjament, għax studijajt fuq wkoll. Ullum ħad kellimna fuq l-istoria. Kellimkom laqa fuq l-istoria wkoll, ġiġbiri, jista naraw l-istaqsini inti. U studijajt ukoll l-diplomazija, ġiġbiri. Dawk huma l-oqsma tiegħi. Fuq il-muturi, għandi passjoni. U koll, ġiġbiri, l-istess livell ħanajtek. Orejtni ħarira mill-affarijiet impressjonajtni, eraj. Affarijiet tal-muturi. Tal-muturi impressjonajti. U anke l-muturi li inti dilettant tagħhom, apparti ovvjament il-muturi li huma riċenti, ukoll għandek il-muturi l-passjoni għall-muturi l-antiki wkoll. Klassiċi u vintage bażikament iva. Issa Ryan, mela, inti studjajt fuq l-istorja u studjajt iż-żminijiet ta' qabel l-assedju l-kbir. U ħafna min-nies forsi ma tantx għandhom idea ta' x'ġara f'dik l-epoka. Tista' tgħidilna naqra kif kienet il-ħajja ta' dak iż-żmien? Mela, ekku kif qed inti jiena studjajt speċifikament sena qabel l-assedju kbir kienet it-tiżi tiegħi ftit ta' snin ilu. Bażikament hija kienet soċjetà agrarja ħafna, jiġifieri kienu jiddependu ħafna fuq l-art. Biex kif qed isemmu l-artijiet, jiġifieri l-iktar li kellhom artijiet. Landowners ġifiri kienu l-Knisja, mbagħad peress li kienu ġew laħqu fil-1530 settilja u Malta Lord Nelson Juan kienu qed jiżdiedu wkoll huma bħala gvern, bħala landowners kien hawn ftit nobli u kien hawn ftit anke nies li kellhom xi biċċiet ta' artijiet. Imma l-iktar dawk it-tlieta li huma l-Knisja, l-Ordni u xi nobli, ġifieri kienu landowners. Issa s-soċjetà Maltija kienet tiddependi ħafna minn affarijiet. Agrikulturali kienu jesportaw, kienu jiġi esportat il-qoton. Kif ukoll kienu jiġu esportati ukoll kienu marufin anzi għalihom. Mingħalija anke kiteb xi artikli kien Sordalli kien lettur tiegħi l-università. Kienu jiġu esportati ukoll ħmir u l-baqal. Il-baqal Malti kienu marufin li huma jifieri annimal b'saħħtu biex taħdem. Ta' minn semmi wkoll dak iż-żmien li t-toroq ma tantx kienu tajbin, allura daw l-annimali kienu jabbuhom mhux b'karettun ħafna drabi kienu jarmuhom bi-saddle bags. Pal tal-muturi sam dawk li jkunu fil-ġempe. Kienu importanti li jkollok daw it-tip ta' annimali biex iġġor l-affarijiet u hekk iridu jkunu b'saħħithom, speċjalment il-bal. Bażikament Malta wkoll kienu niddependu minn importazzjoni tal-qamħ minn sqallija, ġifieri ma kienx sustainable.
bħallum, ġifieri, għodna nimportaw li kelmen barra. Aħna nitkellmu fuq popolazzjoni ta' madwar 25,000. Ġifieri, mhux qed tagħmel popolazzjoni bħallum llum raħal. Ġifieri, dak iż-żmien kienu jgħixu f'Malta 25,000 biss. Ekku. Ġifieri, ara anka dawk in-nies li kienu sinjuri, ara x-dominanza kellhom fuq daw in-nies minuri ħanejtek li ma kellhom. Eżatt, eżatt, ġifieri. Inti tpoġġi lilek innifsek, ma tarax mill-lenti tal-lum il-ġurnata, tpoġġi lilek innifsek mill-lenti ta' dak iż-żmien. Jifieri avolja kien hawn biss 25,000 ruħ xorta l-art ma kienx biżejjed biex issostni l-popolazzjoni, jifieri sporellu. U x'kien is-sors primarju jifieri kien bedja ħafna minnu. Ekku, ekku, ekku. Avolja jifieri konna importaw il-qamħ mis-qalija kif hekk. Aħna konna parti mir-renju ta' Għallija li huwa kien parti mir-renju ta' Aragona fi Spanja ġifieri. Imma konna nesportaw il-qoton u kien il-main produce ta' Malta. U kien ta' income kbira? Iva, iva, iva. U kien hemm xi żmien jekk ma nistgħix jiżbal fil-bidu tal-1500s, ġifieri tas-seklu 16, fej tariffi mill-esportazzjoni tal- tal-ħmiru tal-bal imma qabeż xi naqra tal-qoton jien hekk xi ħaġa hekk ġifieri. Hemm din jifieri konna nesportaw jifieri affarijiet oħra, nimportaw l-ikel u nesportaw affarijiet oħra. U bħall-qoton x'kien isir minnu mbagħad? Il-qoton kien ħafna importanti għall-ħwejjeġ ġifieri, tista' tagħmel minn kalzetti sa alzijiet ġifieri u flok ġifieri. Jifieri bażikament bħala ħwejjeġ kienu. Flok, flok ta' dak iż-żmien jifieri, alzijiet jifieri kienu għodhom differenti minnu jifieri, mhux alzijiet bħalma nifmullu. Ekku, u bħala nies, pereżempju jekk għandek familja, bħalma naraw ta' dawk iż-żminijiet li kienu jgħixu eżempju ġol-farm, kulħadd miġbur hemmhekk bit-tzija, bin-nanna, bil-kuġġini, jew kienu xorta spredjati? Le, normalment kienu jibqgħu ġel istess irħula. Ħanejtek, imma ta' minn jinnota pereżempju li dan pereżempju jiena ffukajt fuq is-soċjetà Maltija kif għedna 1564, jifieri sena qabel l-assedju kbir, u l-informazzjoni primarja ġiet minn atti notarili ta' Matteo de Brincat, bażikament kien ibbażat l-imdina dan. Iżda il-kuntratt li għamilhom f'postijiet varji, jifieri ma baqax l-imdina. Bħal notara oħra kien jivvjaġġa, imma tara li anka n-nies kienu jivvjaġġaw. Madanakollu kienu mhux bħallum, ma rridux nifhmu li bħallum faċilment mur mir-raħal li oħor qabel l-irħula kienu maqtuwajn. Tinsiex da 25,000 ruħ u kienu jarġgħu miftuħin ġorħula differenti. Jifieri normalment jekk inti kont ta' raħal tibqa' ġodak ir-raħal. Jifieri kien hemm dik il-komunità iktar tal-irħula mhux bħallum raħal maqgħod ma' ieħor bażikament jifieri. Isa ġibni għax ħaġa żgħir, isa Malta. Malta żgħira, anke dak iż-żmien imma totalment differenti, għakallum maħabba l-infrastruttura ta' toroq ta' sal-iktar malaj, dak iż-żmien kif għodna, kif għedna, toroq kienu. U pala il-ħajja tal-Maltin, kif kienet? Kienet xi ħaġa healthy, kienet xi ħaġa forsi tal-low class kbira ħanejtek. Naf li semmejt li kienu kien hemm min kien senjur, kien hemm min kien fqir. Però in ġenerali, kieku kellek tixbor in ġenerali, kif kienet il-ħajja tal-Maltin? Jiena naħseb jiġifieri anke l-istudju jekk juru li qabel ma ġew l-Ordin ta' San Juan. Qabel 1530s kien hawn anke forsi dik il-biża' li jiġu attakkati. Minħabba li bażikament gżira fil-Mediterran u kienu jattakkawna mill-kosta tal-Afrika ta' fuq. Dak iż-żmien il-korsar anke Maltin kienu diġà japprattikaw xogħolhom tajjeb, jiġifieri kien hawn il-korsarija, jiġifieri bażikament hija piraterija legali. Imma biex jieħdu l-aqwa art qed nissuponi. Le mhux biex jieħdu l-aqwa art biex jieħdu anke skjavi. Dak iż-żmien kienet forma ta' welt, forma ta' ġid li kollok skjavi u jbijawhom, eċetera. Anke l-Maltin ta' jifieri mhux qed ngħidu li meta ngħidu dal-piraterija legali, ma jfissirx li aħna dejjem attakkati. Il-Maltin stess kienu kursara tajbin u kursara magħrufa. All right. Fil-Mediterran, anka l-Alġerini, per eżempju, kienu marufin.
Alright. Imma l-firi mux aħna l-vitmi, xaw ħafna anka leġendi u jek. U ma kienu jihdulna u ħna konna nihdulhom. Ejwa, ejwa. Imma meta ġew biex nibqa' fuq il-mistoqsijiet jak meta ġew mbagħad l-Ordine San Juan fil-1530 ġifieri se tiljaw hawnhekk. Għax kienu tilfu l-irrodi 1522. U mbagħad biss kemm ġew hawnhekk 1530 kienu iktar sigurta. Huma hawnhekk kienu pereżempju l-Forti Sant'Angelo huma jgħidu. Skont id-dokumentazzjoni ta' dak iż-żmien li kien imġarraf. Huma bdew ħafna jinvestu fid-difiża. Stabilixxew ruħhom il-birgu, jifieri hemmhekk kienet il-ħabb il-belt tagħhom biex il-Belt Valletta. Il-Belt Valletta nbniet wara l-assedju l-kbir. X'kienet il-Belt Kapitali dak iż-żmien? Il-Belt Kapitali kienet l-Imdina. Iżda u mbagħad ġiet iċ-Ċittà Nova il-Belt il-ġdida. Tista' tgħid il-birgu. Għaddaw stabilixxew ruhom il-birgu, imma n-nobli ta' Malta baqgħu jgħixu l-imdina sewwa. Imma huma bħala ordni bħala gvern. Marrobba żgħu ruhom ġol l-birgu huma ġifieri. Alright. U din riċerka kollha hija faċli li ġiba jew hija vera diffiċli. Diffiċli kienet. Onestament diffiċli maħabba li hija. Daw il-dokumenti, daw l-atti notarili fir kontratti bazzgament, huma miktubin bil-Latin. Alright. Jiena qasbi skontna fil-Latin. Ġifieri kelli nitgħallem Latin u grazzi tal-għajnuna għall-lettur tiegħi, ġifieri tal-università, li għeni ħafna biex nitgħallem. Kont nitgħallem il-Latin, barra minn hekk kien jgħinu wkoll biex nagħmel translation tagħhom daw. Għax il-biċċi li mhux Latin, italjanizzat, jifieri, tifhem, bażikament imbagħad il-problema tal-kitba tiegħu, jikteb ikra ħjar hekk diffiċli biex tarafu. Jiġifieri daw huma kotba, jiġifieri issib il-kotba li nkitbu dak iż-żmien. Ekku, minn hawnhekk fil-fatt nfaħħar anke l-organizzazzjoni tal-arkivju notarili, qegħdin St. Christopher Street, il-Belt Valletta, jiġifieri nirringrazzjhom minn hawnhekk, jiġifieri. Sibtom ta' appoċ b'ti kundam il-reċerka emmek jiena. U l-lum il-ġurnata u m-organizzati tajja biex qabel kienu mitluqin, bazzikament. Issa l-lum il-ġurnata tal-qas daw l-attu notarili beċ iġrilom iktar ħsara ħanajtek, u jistaw jitgawdew mill-ġenerazzjoniet futuri. U kif kont tagħmel, jiena nista' naqba' timmur emmek u nfittex daw il-kotba eżempju, jew trid tagħmel xi appuntament xi ħaġa biex. L-lum il-ġurnata. Ma nafx kif jgħed, ħanajtek għax jiena għamil dan riċerka fl-2016-2017 bdejt ġifieri naħdem fuq dax u mbagħad qlibt forsi kif qedlek ukoll fuq diplomazija u xorta storja bażikament imma fuq late 1800s. Imma meta kont qed naħdem fuq dan ġifieri f'2016-17 kienu jafu bija, ovvjament kont ikkuntat jgħidhom anke permezz ta' email. U wieħed jista' jikkuntat jagħmu jigwidaw kuma ta' imur hemmhekk ġifieri u stajt naħdem b'kum dita u sipplajnuna wkoll. U sibha online illum il-ġurnata jew. Naf li kienu qed jagħmlu digitalizzazzjoni kien hemm xi proġett ukoll naħseb ma nafx jekk mhux iffinanzjat mill-EU jew hekk, imma kien hemm proġett ta' digitalization. Iżda ma nafx jekk waslu sa dak iż-żmien għax jekk min issejjer żball dejjem. Kienu ħajibdew minn ta' dawk riċenti għalissa mis-sittinijiet law jew xi ħaġa. Imma fil-futur nimmaġin li ħajkunu online daw. U x'differenza rajt minn l-1800s għal żminijiet ta' qabel l-assedju? X'differenza għax da tissemmi kważi 200 sena għalhejtek? Jekk qed ngħidu mill-1500s. Mill-1564 u jiena għall-1853-1856 minħabba li jiena studjajt fuq il- politika u l-ekonomija u t-teknoloġija, l-aspetti teknoloġiċi fil-gwerra tal-Krimea. Dik hemm gwerra, ġifieri qed imdemmija ħafna. Nixtieq nsemmielek ħa nsemmielek differenzi. Differenzi bażikament jiena ma tantx nista' qabel maħabba li ma studjajx is-soċjetà Maltija fl-1800s, ġifieri imma l-effenzi u differenzi u biċċar huma li fl-1800s kien ġa daħal industrialization qawwi. Tifhem u l-avanzi teknoloġiċi issa nsemmuhom jekk trid kienu breakthrough sehel dak iż-żmien. Ankallu bil-ġurnata x'min hemm bdew jiġifieri kienu qawwija meta l-oħra kienet għodha soċjetà agrarja ħafna ġifieri. Waħda għandek ir-railway
Diġa u l-oħrajn għodhom bil-bal, differenza bis-żmien, ovvjament, avanz. U bdiet mill-French Revolution imma? Ekku, French Revolution 1789, u mbagħad bażikament kien hemm il-waqgħa ta' Napoleon, u mbagħad pruvaw iżommu fil-bidu tal-1800s, pruvaw iżommu il-konservatiżm, jiġifieri kien hemm Metternich ukoll tal-Awstrija, prova iżomm il-bilanċ tal-poter biex bażikament jibqgħu il-konservattivi jibqgħu fil-poter firi l-istat nobli u anka il-monarkiji jibqgħu fil-poter. Iżda l-1800s, speċjalment fin-nofs l-1800s, anka kien hemm ir-revoluzzjonijiet fl-1830s u fl-1848, fi dak mhux ta' min jinsihom. Li kienet spark kbira għal dak iż-żmien. X'tip ta' revoluzzjoni? Żmien revoluzzjonarja ħafna. Revoluzzjoni li huma rridu bażikament li jimxu l-qoddim. Ma rridux jibqgħu bil-monarkiji. Ifieri fl-1800s dik l-interessanti qed tara iż-żmien antik tal-monarkiji u qed jinbidel għaż-żmien modern li jidħlu iktar il-parlamenti u hekk insomma rridu sej in-nies, jiġifieri rridu isemmu leħenhom. U iktar ifieri jkunu liberi. Fil-fatt biex nibqgħu fuq din it-tema, nixtieq insemmi anka sitt punti importanti li ħarġu mill-1800s kif qed hekk. Waħda hija l-konservatiżmu, kien hemm il-konservatiżmu dak iż-żmien ovvjament li jridu jibqgħu bil-privileġġi tar-reġim l-antik, ġifieri tal-monarkija, eċċetera, nobli, ma rridux jitilfu ċertu privileġġi daw. Mbagħad kien hemm dawk il-liberali. Li ma jfistix li huma l-istess liberali tal-lum il-ġurnata, jifiri t-tifserijiet imbidlu mażmin. Il-liberali kienu msomma li jemnu fl-individualizmu fihom infushom u li jimxu l-qoddim, ecc. Imma kienu ħafna minnhom kienu middle class li kellhom il-fabriki u kienu jemnu li hemm bżonn ta' nuqqas ta' intħil mill-istat. Bażikament businessmen. Dawk il-liberali biex ma jkunx hemm taxxi żejda u dak il-liberali ifier differenti minn tal-lum. It-tielet kien hemm anka is-soċjaliżmu, tinsiex kien ħareġ anka Karl Marx bil-ktieb tiegħu, ġifieri kien hemm is-soċjaliżmu, dak bad jaqleb komuniżmu wkoll, ma hemmhekk jgħid l-element is-soċjaliżmu li bħal liberaliżmu kien jemmen anka fil-leħen. Mhux biss tal-monarkija jew tan-nobli tradizzjonali le, break minnhom jifieri jinqataw. Iżda fil-leħen bħala komunità is-soċjaliżmu, jifieri kulħadd għandu ukunu gwali, jifieri l-lower classes bdew jgħidu għaliex dawk qegħdin hemm fuq aħna qegħdin hawn. Tinsiex aħna qegħdin fiż-żmien ta' industrialization, jifieri bdew il-fabriki nuqqas ta' drittijiet, nuqqas ta' trade unions kienu legali trade unions. Kien hemm naħseb punt importanti huwa l-feminiżmu. Li għadu għadu issues għallum il-ġurnata sfortunatament. Il-feministi kienu ħanajtek kellhom elementi liberali u anke elementi soċjalisti, imma bażikament ridu li jiġu rappreżentati dawn daw jiġifieri għandhom raġun għax biss ir-Renju Unit bdew jivvotaw naħseb fil-bidu tan-1900s. Fil-bidu tas-seklu 20 u Malta wara l-ewwel wara t-tieni gwerra dinjija. F'xi 1947 bdew jivvutaw biss, jiġifieri. Ma kien hemm ir-romantiċi li kienu jħarsu lejn il-passat bħala xi ħaġa kbira. Il-fatt sa ċertu punt jaqblu mal-konservattivi u għax imma jaraw ħafna, jammiraw ħafna l-arti. Per eżempju, u natura, fil-fatt mbagħad kontra l-liberali li jibnu u jagħmlu l-fabriki u hekk, dak huma romantiċi. U mbagħad kien hemm in-nazzjonalisti li kienu ta' theddida kbira għal imperi ta' dak iż-żmien bħal l-Imperu Ottoman li kellu nies jiġbor fih minn pajjiżi differenti. Hekk kien hemm nazzjonalist li jrid pereżempju li is-Serbja tinqat għalija, pereżempju għax nazzjonalista fuq is-Serbja, ħaj kisser l-Ottoman Empire, anka l-Awstrija dak iż-żmien kellha problemi daw il-problemi. Irfieri, daw kważi kważi
nistgħu naraw ir-roots tagħhom fil-partiti politiċi llum il-ġurnata. Totalment. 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 Sewwet tgħid jiġifieri. Kważi l-prinċipji tagħhom. Għadhom sal llum il-ġurnata. Inbidlu upgrade jew fis-sens. Ekku, anke tifsiriet inbidlu jiġifieri feminizmu ta' żmien, mhux feminizmu tal-lum. Ċertu feminizmu jaħdu ħall-estrem ukoll illum, hija xi ħaġa femni, skont l-opinjoni ta' dak li jkun. Imma eħe. Hemmhekk kienu l-bidu. Ta' daw l-affarijiet, specialment anke per eżempju meta ngħidu nazzjonaliżmu, per eżempju dress code ta' nazzjonali ta' Malta l-mod tal-kelma meta ngħidu liebes tradizzjonali, ma jaħdux tal-1500s jew tas-17, jieħdu late 17 bidu ta' 1800s kif naraw daw jilbsu bit-terħa u hekk. Għax dak iż-żmien qam in-nazzjonaliżmu. Ah, fil-fatt anke ta' pajjiżi differenti kollha normalment minn dak iż-żmien jieħdu jista' jkun forsi għax anke bħala riċerka inbdiet minn dak iż-żmien forsi n-nies bdew jitgħallmu jikdbu forsi minn dak iż-żmien. Hemm iktar minn żminijiet qabel apparti minn da żminijiet li studjajt inti fih. Hemm xi kotba apparti. Fuq xi xemma xi ġifieri. Per eżempju bħala perjodu. Hemm żmien qabel miktub ta' mela inti għamilti riċerka fuq dan il-perjodu ta' żmien. Hemm kotb iktar antiki minn da żminijiet. Iva, mela, jibqgħu serin anke Madju Evu hekk jiġifieri. Imma ta' min isemmi taf x'qed tfakkarni bil-ħaq għax qed tfakkarni f'kidba interessanti l-ewwel letteratura Maltija bażikament. Li hija l-Kantilena. Ġifieri dina hija poeżija tista' tgħid bil-Malti ta' dak iż-żmien. Din sabuha f'kuntratt notarili bħal dawk li qatt tinfittex fuqhom jiena jiġifieri, imma ta' Brandano Casciaru kien in-notar. Ġifieri dan waqt li qed jikteb il-kuntratti qabel dawk iteb poeżija. Iżda l-poeżija ma kienx tiegħu kienet ta' wieħed Pietro Casciaru li kien jiġu minnu. Fieri. Ħadlu l-copyright. Ejwa, ħadlu. Imma kitibu flatti tiegħu dan. Sabiħa ħafna edha fuq YouTube jekk tidu tarawha wkoll, ġifieri hemm xi filmat tinqara di. U bażikament ġifieri din hija importanti għax tista' tisma' il-Malti ta' dik iż-żmien li kien iktar lejl arbi għax imbagħad ma' żmien daħlu influenzi romantiċi iktar u baqgħajna jiġifieri jevolvi l-Malta mhux hekk. Il-Maltin bl-arbi kienu jitkellmu dak iż-żmien. Bil-Malti. Bil-Malti. Tista' tgħid il-Kantilena. Il-Malti jara għamur lura għal 1000 sena tista' tgħid. Jiġifieri minn żmien l-Arab u mbagħad beda il-Malti huwa sikolo Arabic. Jiġifieri huwa l-lingwa li kienu jitkellmu kemm Sqallija u Malta. Malta kienet parti extension ta' Sqallija bażikament kienet. Sqallija kienet taħt l-Arab ukoll. Imma mbagħad Sqallija ħadwa jiġifieri u n-Normanni anke Malta jiġifieri ġiel kontru ġieru. Imma hemmhekk fax-xat bażikament il-lingwa u Malta peress kienet naqmaqtuha. Baqgħet hawnhekk. Jiġifieri din lingwa ta' Sqallija u Malta, Sqallija ntilfet u Malta baqgħet hawn. Jiġifieri l-lingwa kienet ta' Sqallija u Malta. Huwa dialett Arbi. U minn hemmhekk baqgħet tevolvi, jiġifieri għandha 1000 sena ta' storja biżgament il-Malti. Qed tfakkarni rid tinsaqsek qed insemmi n-Normanni. Faqa biex jireċ. Jeh għaliex jgħidulek Ragnar. Ragnar għandu konnessjoni ma' n-Normanni, ma nafx hekk taf. Ragnar huwa tal-Vikingi. Dik jiena fissat fl-epoka ta' żmien il-Vikings. Allura. U għamezmin, għax xej. Għamezmin fejn kont vera fissat u ħareġ is-Series Vikings, insomma. Allora kważi kull ħaġa ta' xejn. Insemmi nispiċċan qabel l-affarijiet ma tal-Vikings. Interessanti, fimni, leġenda, real leġenda. Allora, għalawi li jekk il-Ragnar. Taf li fil-serja jem wieħed Rolo. Ejja. Jider ħuħ, mhux ħuħ. Eżatt, eżatt. Dak Norman. Norman. U dak anka fil-film jgħidlek hawn fil-serja stabbilixxa ruħu fin-Normandija fuq ta' Franza. Dak baqgħu niżlin u l-antenati tiegħu huwa kontri ġieru. Laħal il-Malta. Ifri Malta għanna element minn Normanni, bażikament minn il-Vikingi. Jgħidu, infatti jgħidu, il-Vikingi kienu ġew Malta li
baqgħu telajnu kol anka ċ-Ċina u l-Amerika ġifieri. Jgħidu wkoll li l-ewwel esploraturi fil-kontinent Amerikan kienu l-Vikingi. Eżatti. Qabel Kristoflu qed jgħidu sena qabel ġifieri. Eżatti. U infatti s-serja kie spiċċa, serja spiċċa bil-Vikings. Jew le. Issa naraw, jalla, nixtieq. Infatti hekk jispiċċa li kienu marru l-Amerika, sabu Iceland, eżatti. U huma kienu qegħdin ifittxu d-debijiet ta' dak iż-żmien fis-sens, huma daw kienu nislava fis-sens. U hemm bux huma kienu, warru jieħdu. Kienu pirati tajbin, u kienu pirati vera tajbin. Kif qed ngħidu kif kellna ngħidu qalbel, Maltin kienu kursara magħrufin pereżempju, jiġifieri da ma rridux naħarsu ikraħ lej. L-Afrika ta' fuq għax kienu t-attakkana biss, imma dik fil-fatt kienet waħda mir-raġunijiet għal xi attakkawna l-Ottomani, mhux biss biex jinfirxu li qed ngħidu lex jim, imma aħna u aħna qed ngħidu l-Maltin bħala kursara u anke l-Orda San Ġwan. Kienet interċetta ħafna u tagħmel problemi u bsaten jiġifieri lil-vapuri tal-Ottoman Empire. Ifri inti qed titzikhom. Ekku. U plassek daw, għans li juma per eżempju meta ħadu l-Ingilterra namlu mod, għaddu dawk id-debijiet kollax l-Ingilterra kienet ġiġa sinjura u għanda dik l-art agrikola kollha ġifieri. Daw ara ħajjithom kif inbidlet f'daqqa waħda, ġifieri filli ħadu dak id-deb. Il-Normanni mbagħad ukoll infirxu kien hemm il-famuża ġlieta ġifieri u infirxu anke fl-Ingilterra u hekk. Imma tinsiex li n-Normanni mbagħad tista' tgħid li avolja ġejn mill-Vikingi u n-Normanni huma Vikingi bażikament li stu taljaw għamlu settlement fi Franza. Imma mbagħad tant tħaltu ma tal-lokal li bdew jikkellmu bil-Franċiż u hekk jiġifieri differenti għax iż-żewġu u kellhom ħafna tfal minn tal-post li fejn marru, jiġifieri tħaltu. Jiġifieri mhux l-istess Vikingi, imma Kważi fuq l-istess prinċipju. Ekku. Kif kont qed insemmilek il-Brandano Kaxaru dak li sibna Gottfried Wettinger u aw kiteb ħafna fuq ġifieri din. Dan bażikament ukoll Brandano Kaxaru huwa persuna interessanti u barra li kien notar kien qassis da Brandano Kaxaru. Issu dawk iż-żminijiet kważi minn kien jiktebu hekk kważi kienu jkunu qassisin ħafna mid-drabi. Qed tieħu element mela minn ta' Viking. Mhux vera, mhux vera. Skriba kienu. Skriba. Iwa, imma efhimni kienu iktar pereżempju. Kellhom iktar knowledge. In-nies kienu jaħdmu ħafna fl-eliqi mal-familji tagħhom. U anka kien hemm anka minn huwa bl-artiġjanat jiġifieri jaħdem fl-amara u hekk jiġifieri daw bħalkoll jiġifieri kien hawn crafts ukoll. Kont ħan semmi fuq Brandano Kaxaru interessanti fuq u koll li dan kien fil-1546 minn għalijaj u 45 u anka fil-1563 kien ġi akkużat anka b-Berezija u akkużaw anka li kellu konkubina ġifiri, kellu partner. Jenat u koll li kellu numru ta' tfal u koll ma di ġifiri. Forsi l-perċezzjoni tal-lum li qassis ma jkollux sieħba anke dak iż-żmien kienet l-istess sa ċertu punt minħabba li dan resquh b'dawn l-akkużi u veru mid-dera kien hekk. Imma kienet forsi għodha fil-bidu, raġuni dik kienet ilha minn xil-1400s li ma setawx iż-żewġu. Qabel setaw. Ma kienx dak ma kienx hemm dak l-irbit. Imma mbagħad bdew somma għamlu regoli li biex ma jibqgħu jiġifieri fiċ-ċelebat ma jkollhomx partner. U bil-Kunsil ta' Trentu li kien seħħ fil-1500 suspiċċa fil-1564 jekk mhux sejjer żball jew 63. Infurzaw dil-ħaġa wkoll fil-fatt għalhekk imbagħad raġgħu resquh li mhux hu waħdu ġifieri dak naf li kien hemm Gottfried Wettinger, professur tal-Università llum il-ġurnata ta' sfortunatament ħallina kiteb fuq dawn. Kien hemm wieħed Franġisku wkoll qassis kellu sieħba kienet skjava, l-iskjava tiegħu kienet. Kien hemm ieħor Andrea naf ukoll ġifieri kellu sieħba ex slave, ma kienx ħodha skjava ma dan. Ifri eħe u naraw anka element
l-iskjavi ta' dażmin, ġifieri ma kienx element sabiħ bħalma naraw illum imma huwa realtà. U dik kienet tiġri minn dejjem kemm insemmu l-prostituzzjoni, jekk insemmu daw ma' affarijiet illi isma' daw kienu jeżistu minn dejjem u ħajjaqgħu għal dejjem, jiġifieri illum forsi daqsxejn iktar. Organizzajna ruħna ħanejtek. Dik li kellha tajjeb fil-fatt il-French Revolution imbagħad il-forza ħanejtek ta' Napoleon li huma kienu kontra l-iskjavitu. Fil-fejn marru ħalsu l-iskjavi huma jiġifieri hekk Malta fil-fatt diffiċli kienet anke wara l-inbidlu ma baqgħux hawn il-Franċiżi ġifieri kien għad baqa' xi affarijiet jiġifieri ta' tmexxija legali ta' skjavi. Imma kienet realtà kera, imma dik kienet ir-realtà ġifieri. Ma nafx jekk forsi biex insemmi lek wieħed mill-kontratti notarili li huwa interessanti imma ma tantxu ta' ferħ. Dan bażikament wieħed ovvjament kif qed biex nagħmel l-istampa ċara tas-soċjetà Maltija ta' dik iż-żmien. Jiena studjat daw l-atti notarili u kien sib dota. Hemm ħafna ta' jiġifieri mhux wieħed jew li jiżewġu mbagħad dota. Dota meta ngħidu dota xi. Jiena taw ir-rigali bażikament daw. Il-ġenituri u hekk il-familji. Da bażikament kien hemm waħda kien niftakar se Angelika Celia. Kien jisimha din. Aħna ngħidu 1564 da jiġifieri sena qabel l-assedju. Angelika Celia kienet. U kienet il-brajda u la rusa ta' wieħed Michael. Insomma, di kella missiera mejjet u fil-fatt kien hemm omma li ħadha tiegħha id-dota u ma' omma kien hemm wieħed raġel ieħor Graziano da raġuni hi li dak iż-żmien in-nisa ma setgħux sfortunatament jirrappreżentaw lilhom infushom f'kuntratt. Ifrid kollhom xi ħadd maskili magħhom. Ifrid di qabdet il dal-persuna Graziano jirrappreżentaha biex tagħti did-dota lit-tifla tagħha. Insomma, u di daw kienu sinjuri, ġifieri ta' xi tliet artijiet ħal għaxar. U mbagħad ta' debijiet. Insomma, ta' minn kollox di. U nota importanti wkoll anke tata l-ożor u affarijiet tas-sodda. Jiġifieri biex naraw il-moħħ ta' dak iż-żmien tan li n-nisa tippreparahom forsi biex ikunu fertili fis-sens biex tfal. Ekku, jiġifieri titmur inti fil-mindset ta' dak iż-żmien. Insomma, u dan missieru wkoll Mr. Michael, Mr. LaRousse, Antonello Kmurus Sayers Balkin jismu, qed ittieħ ukoll Dodarium li hija dota tiegħu għall-raġel jiġifieri. U wara li taħ ħafna artijiet, wanka xidar, l-emmu la ujmi kellu xidar, jina li ħalaxa, taħ xijar til-birgu, tlet artijiet uħra l-emmu la, u daw kienu sinjuri bil-fors. Umbaħt anka taħ xie tlet zwimel, u taħ zewċ skjavi. Ifrida bħala doħa ta' missieru, taħ zewċ skjavi. Dija xaħġa fimni. Arra switchek il-ġurnata. Għallum il-ġurnata. Jisom oġġet, anka jissembaw l-oġġetti, u jissembaw l-annimali, u daw għedin ma l-annimali msemmin. Istra fil-xismu għedin imnizdim. Ija, ma l-istess linja ġivjeri ta' annimali għedin. Ma l-istess paragraf. Il-sfortuni hija li huma tfal. Waħda hija ta' 7 snin, kella 7 snin, blisem ta' Dominika, jeda miktuba, u liħor Salvu, ta' sena, da' tarbija ta' sena, skjaf, inataw lejlu ġifiri l-Dalarus bħala parti mid-dota tijaw, ġifiri. Anka, per eżempju, hemm anka elementi li tista timmaniġinhom, għax per eżempju l-di Dominika ta' 7 snin, jedha diskritta bħala olive color. Ġifiri, forsi naqas ambranija, qed tifhem iktar mediterranja ta' ġifiri. Imma ġifiri daw elementi li anke ġo qalbek jisek kien hemm oħrajn pereżempju ta' fostering qatti. Kien hemm waħda tifla Marjetta kien jisimha ta' 6 snin li ġiet fostered minn waħda Malgherita
Sibċet li, ta' Foster Ingrifer mux miħed. Ġiet Foster da' għal xie 17 sena, u bati l-ek war dawk 17 sena li tiħuħsija badi, trittatija monta flus, u ek bil-firri biex ikolla dota li biex tfendi għal-raza. Ġifiri, elementi zbiħu koll, mux. Alright. Ġifiri, kif ta' dikinet ġifiri taħt persuna nobli biex ħadita speċi pala skjava. Jew just kemm rabbieta. Daw it-tfal, ara jiena naħseb jifieri u konsultajt anka ma' ħaddieħor jifieri f'dan il-qasam. Li missieru Antonello li tata bħala dota daw iż-żewġ tit-tfal. Lit-tifel tiegħu li ħażewġ lill-ibnu mhux tifel. Bażikament, probabbilment li kellu l-ommu, pereżempju li kienet skjava, kellha l-daw it-tnejn. U daw it-tnejn awtomatikament ġew skjavi. U jibqaw skjavi ġol familja tal-masters. Ġifiri, jgħak dak il-mastru tijak. Jistaj jirilaxxaħħom, per eżempju, ma' bad jistaw jirilaxxaħħom. Pero kollox irid jiġi minnu da, fl-ħalmella. Ekku, affarijiet legali u ekku, ġifiri. U bażikament, ġifiri, daw kella, daw probabilment, għax, da' mhex miktuba, da' miktuba li jiena taw daw iż-żewġ tit-tfal. Ma jistaj kun kienu skjavi ġol familja stess, ġol familja ta' missieru. Kellu l-ommu, per eżempju, daw, kellu daw. Jistaj kun forsi tfal kienu mux tal-istess ġenitur, forsi u deċida li tfaħħom skjavi. Daw istax taqlbom skjavi jek, ma nimmaġinax li kienu ħaja qalbu tfalek skjavi fil-għib ġibola ħaqta. Inkredibli, u fissens. Xaħġa li d-bikkik. Pal min jitwilet familja senju, għax għaned, la kważi l-lum il-ġurnata, melux rajna ta' daw ta' Prince Harry, ġifiri wek. Ġifiri daw, s-sahalli, forsi kellom kollox, imma u koll marbutin, saċertu, aħseb u għara tkun skjaf, mandek xej, kważi trattat ta' zibel. Skjaf, għazbis jistaw jamlu kontratti, għax mumiex, ma jistaw xie morru għoddim li ġi jamlu kontratt, anka tfal. Ovvjament, u n-nisa da għizbib, pa stawx jamlu kontrat. Ma tal-qas n-nisa jessa taw jamlu kontrat, jiġu reprezentati minn raġel. U kwalunkwe raġel, jew bil-fors xat membru tal-familja? Le, jista jkun kwalunkwe raġel, u li reprezentom, muxek. All right. Da fil-fak grazzjano, ma nafx jessa t-ċin, ma. Kważi, pal kif namlu l-lum il-ġurnata, isma tuqod li xut ta'. Ma xie doħrajn jarġa. Xie da wkoll fl-aħħar tal-kontrat. Jek tara l-kontrat ta' żmien, fl-aħħar kien hemm ix-xhieda minn kienu. Alright. Kien hemm ix-xhieda jkun. U semmejt in-nisa ta' dak iż-żmien. Bħala għatta feminiżmu mbagħad. X'kien jinkludi? Meta semmejt ħafna lin-nisa sfortunatament kienu vera mhux trattati tajjeb jiġifieri. Mhux trattati tajjeb, ta' ħanejtek, imma. Kellhom nuqqas ta' drittijiet u ma kinux ma kellhomx drittijiet daqs ir-raġel biss kif qed ngħidu ma kienux rappreżentati ma jistgħux jagħmlu kuntratt huma weħedhom irridu rappreżentanza. Barra minn hekk imma wieħed ta' min isemmi li pereżempju jekk jingħata dota jifieri jkollok bdija l-mod tal-kelma Anġelika u qed tingħata dota minn omma. Id-dota marbuta magħha, jiġifieri jekk ir-raġel tagħha jabbandunaha jew imut. Mux il-flus jistaw jihduħom il-familja tijaw. Le, ija għanda autonomija fuq il-finanzi taħħa. Ifri tal-anqas huma ma kinux jiddependu fuq il-raġel totalment. Daw ekonomija, kellhom l-ekonomija taħħa. U kellhom ir-rwol importanti, ġifieri kif kien jagħmlu hemm kontratti li sibthom jiena wkoll. Fuq jagħmlu ifri negozjar fuq artijiet. Imma irridu jkunu rappreżentati minn raġel ukoll magħhom, qed jitkellmu huma bażikament, imma hemm raġel magħhom. Dan ukoll ktieb ta' artiklu jiġifieri Women in Prestige Malta ġie pubblikat fi ktieb storja li jiġi pubblikat mill-Malta University Historical Society. Imma l-artiklu tiegħi jiġifieri anke tellajtu online. Xtaqt insaqsik fuq, x'ħareġ minnu dan dal-ktieb. Barra li ħarġu. Stejjer differenti għatti anka ħanajtek attivitajiet ekonomiċi li kienu jagħmlu unfollow tifhom in-nisa dak iż-żmien fil-1500s qed nitkellmu ħarġu li huma kienu s-soċjetà iktar tarahom bħala carers anka fostering pereżempju tlieta li sebtina tlieta li huma nisa ma kellhomx raġel qasim semmi raġel jiġifieri daw jisom ħadu responsabilità tagħhom huma. U
Kalfat li kienu jgħatu għom bħala dota affarijiet għaddar u affarijiet ta' sodda. Għal daw l-affarijiet ġviri ma kienx hemm bżonn permess tar-raġel? Xi ġifieri? Jekk daw iddeċidaw li ħajjeħdu l daw it-tfal bħala fostering. Kien hemm xorta bżonn il-permess tar-raġel. Ma kienx imsemmi raġel. Ma kienx imsemmi. Le, le, mhux imsemmi raġel. Fil-kontratt pereżempju ta' De Marietta li ħadd iġi fostered minn Margarita, Margarita kien jisimha, nsejx kuljum ma kien. U ma msemmin bħala bastarda fil-fatt hija kun pereżempju orfni jew mhux leġittima. Ġifieri t-tifla. Imma eħe, mhux imsemmi raġel. Ovvjament il-kontratt qed jagħmluh ma fra ġifieri li kien joħseb issa gran fermerija tal-birgu, mhux dik li nafu l-belt, li kien bażikament ikun hemm it-tfal hemmhekk orfni u daw għamlu fostering tagħhom għal 17-il sena. Ġifieri mhux adozzjoni ta', ma fostering. Fostering. Rabbuhom. U apparti din ir-riċerka, inti għamiltu kollet li ir-riċerka fuq il-Krimea, fuq il-gwerra tal-Krimea. X'kienet nqara dak iż-żminijiet, semmejt li kien hemm ħafna revoluzzjonijiet. Hemm dak iż-żmien ara. Dak iż-żmien kif qed kien hemm ħafna idejat differenti, kien żmien revoluzzjonarju ħafna, kien hemm kif qed lek l-1830s revolution, 1848s revolution, 48. Mbagħad bażikament kien hemm sens ta' nazzjonaliżmu qawwi, jiġifieri kien hemm l-Ottoman Empire li l-Imperu Ottoman kien tant kbir li kellu fih mhux torok biss, kellu fih ħafna ġnuż differenti, jiġifieri ħafna nazzjonalitajiet differenti. U daw bdew jisom iridu l-indipendenza u hekk li nazzjonaliżmu kien l-għadu tal-Ottomani. Insomma, biex immur dirett għal punt. Il-gwerra tal-Krimea bdiet bdiżgwit fuq aċċess għal postijiet sakri. Jiġifieri għal holy places, jiġifieri dak iż-żmien kienu taħt l-Imperu Ottoman. Russi, l-Imperu Russu, kien iqis lil Kristjani l-Ortodossi li huma protetti minnu. Jiġifieri l-Ortodossi li qegħdin kollha, ma anka inkluż dawk ġol-Ottoman Empire, kienu protetti minnu. Anka, pereżempju, Franza kienu jarawhom bħala l-Kattoliċi. Ġol-Ottoman Empire protetti minn Franza. Issa da, jiġifieri. Il-problema kienet li daw qabdu diżgwid fuqhom dwar l-aċċess ma ħajdħol għal daw il-postijiet u Ir-Russja ħadet l-inizjattiva għax il-biċċa tidher reliġjuża imma kienet politika. X'jaqblilla hu. Politika kienet, jiġifieri ċara l-ħaġa. U nfadiet il-Moldavja u l-Akja. Illum il-ġurnata parti mir-Romanija, ma r-Romanija kienet parti mill-Imperu Ottoman. Ifri di, kienet diskwit mal-Kristjani u hekk ma ta' Franza. U li kienu protetti minn Franċiżi, imma pressi kienu ġol Ottoman Empire, għabdu tunfadiet Moldavja u għallak jgħu għell Ottoman Empire, bazzikament. Mbagħad kien hemm anka erqulhom numru ta' bastimenti ġol Baħar l-Iswed, ġol il-battalja ta' Sinop, erqulhom mietu ħafna nies, ġifieri erqulhom bħala bastimenti ta' l-Ottomani. U bdiet gwerra, jiġifieri li spiċċaw gwerra kbira li spiċċaw daħlu l-Imperu Brittaniku, Franza u r-Renju ta' Sqallija ta' Sardinja li dak iż-żmien għax l-Italja ma kienx ċodha maquda, Sardinja kienet, kontra r-Russja. Bażikament u l-Ottomani ma tliet tal-oħra ma l-Allies ġifieri għax huma qabżu jisom għall-Ottoman Empire. Hemm kien hemm ħafna interessi għax pereżempju l-Imperu Brittaniku ma rridx lir-Russi jibqa' jkollu influenza qawwija fuq l-Ottoman Empire li tasal sal-Mediterranju jaf ix-xekkel l-affarijiet tiegħu, jiġifieri da' żmien. Malta kienet diġa taħt ir-Renju Unit, ma ninsewx ġifieri taħt l-Imperu Brittaniku. U li kien l-ikbar imperu dak iż-żminijiet? Pala kobor fis-sens kemm pala artijiet u kemm pala armata? L-Imperu Brittaniku kien kbir ħafna. Kbir ħafna. Kellu ħafna artijiet.
Manka Franza ġifiri kienet ħadet l-Alġerija qabel ma bdiet il-gwerra tal-Krimea ftit qabel tax ġifiri kienet irnexxiela tikseb l-Alġerija Franza. Mill-Ottoman Empire, da l-Alġerija kienet parti mill-Ottomani, ifri issa l-Alġerija, waqt il-gwerra tal-Krimea, ma kienieċ parti mill-Ottoman Empire, kienet ġa qed inaqru fih u qed jaqab il-mod il-mod. Basikament mbagħad tfaxxa wara l-ewwel gwerra dinjija, spiċċa t-Turkija biss. U kemm damet di bħala gwerra? Bħala gwerra damet mill-1853 sal-1856. Mill-53 sal-56. Astra. Damet. Damet. Mietu ifhimni, mietu fuq 600,000. Iktar minn nofshom mietu bid-diseases. Jiġifieri mhux bil-daw, jiġifieri mietu bil-mikrobi. U bil-bart li kien hemm ma kienux pjanati sewwa biex jilbsulu da. Kien hemm pereżempju naflu palissa kien hemm konna għaddej minn żmien il-COVID, insomma għadna għaddej. Hemm xi tip ta' riċerka forsi jekk kien hemm xi tip ta' pesta jew hekk ta' dak iż-żmien. Hemm ta' jiena fil-qasam tiegħi ma tħallx fihom ngħidlek imma hemm mela kien hemm minn żmien għal żmien huwa pattern kważi kważi ġifieri kien hemm minn żmien għal żmien eħe. U jaffet wafna, fil-fatt fuq da ma kienx hemm pandemija, ma fil-kas tal-gwerra tal-Krimea, meta iktar minn nofs is-soldati ħabba nuqqas ta' iġene. Mietu, iktar minn nofshom mietu ma ħabba nuqqas ta' iġene minn flok bil-kumbattimenti hija sinjal. Mba fil-fatt kien hemm dik anke il-famuża Florence Nightingale li organizzat l-isptarijiet u ċ-ċentri mediċi għal forzi brittaniċi, anzi, ġifiri, bdew tal-qas jaxlu idejom, ġifiri, daħlu naqa miżuri aħjar. U pala żmien, il-kavallieri mbagħad, għandek idea jekk tista' tina naqra xi ħaġa fuq żmien il-kavallieri, jien vera impressjonani żmien il-kavallieri. Veru, ma nafx hekk jisu, narah żmien. Anka pereżempju ġieli kont imur l-armerija u nara l-kostumi, neqpa impressjonat. Il-kavallieri kienu ġejjin minn familji nobli. Jifieri da Malti ma jistgħux jitlu kavallieri. Da jifieri l-lum il-ġrata nistgħu għax l-ordni ta' San Ġwan adottat ma' żmien, inbidlet ma' żmien, imma dak iż-żmien ma tistax taqbad tidħol kavallier. Il-kavallieri kienu il-membri tagħha ġifieri kienu ġejjin minn nis nobli, pereżempju jkollu kien hemm familja, pereżempju l-ewwel wieħed imur hekk, mandant liħor imur hekk, liħor imur hekk. U r-raba wieħed jidħol mal-Ordni San Ġwan. Huma kienu nurses imma dak iż-żmien kienu ġew bħala infermiera. Żewġ partijiet eħe kienhom il-militar u kellhom l-aspett ta' ospitalieri, ġifieri li jibżaw għal-batut ġifiri. All right. U kienu jikkoraw il-batut, u ma jek bdew fil-fat, u ma bdew fil-holy places ġifiri, jgħinu il-pilgrims li jiġu ġifiri u kienu jgħinu. Nis li jweġġaw fil-gwerer, u xek, nis-soponi, anka nis li kienu jweġġaw fil-gwerer. Iva, imma anka pilgrims kienu jgħinu għam li kollom access għal-holy places, u kienu jikkoraw, forsi ħafna nismen jafux, il-kulħat, firmu għankajk musulman. Jena darba smajt, ma nafx jakkux minnu, li kważi Malta kien l-isptar tal-Mediterran għal-dak jizmin, fil-sens fejn jekk kien ikollhom bżonn ċertu tip ta' medical, tant kienu, u infatti għada sallum il-ġurnata li bħala sptarijiet għedin uħut mill-laqwa, għax minn dak iż-żminijiet Malta dejjem kellhom dik il-ħaġa fuq nursing, dejjem kien hemm xi ħaġa fuq sptarijiet. Forsi ġej minn di tradizzjoni taf mill-ordni wkoll, imma saret Nurse of the Mediterranean bażikament anke iktar dak iż-żmien kellhom standard għoli ħafna. L-Ordni San Ġwan. Imma ġiet magħrufa bħala Nurse of the Mediterranean tista' tgħid fi żmien l-Imperu Brittaniku, fi żmien il-gwerra tal-Krimea kienu jġibu n-nies imweġġa' Malta. Imma anka iktar fi żmien tal-ewwel gwerra. Tal-ewwel gwerra Malta benefikajna tista' tgħid. L-ewwel gwerra dinjija. L-ewwel gwerra dinjija, mhux bħat-tieni gwerra ġejn attakkati direttament. Fl-ewwel gwerra inti kien hawn ix-xogħol Malta. Tifhem jiġifieri
in-nies kienu jaħdmu ma' servizzi Brittaniċi u kifet sewwa inti kienu iġibu anka dawk is-soldati mweġġajn u kienu iduru bihom hawnhekk. Jiġifieri kien hawn dak ħafna xogħol f'dak il-qasam. Għadda tinsiex, mhux bil-force nursing ħanajtek ta' infermiera. Kien hawn bżonn min jaħsilhom il-ħwejjeġ. Kien hawn bżonn għal min għall-ikel, jien naf kien hawn bżonn fej jinna fir-relaxxjona a bars. Da, hemm aspetti kollox, jiġifieri. U kważi kważi anke issa jekk hemm nimxu iktar il quddiem, anke strada stretta fis-sens kienet kważi hub tal-Ingliżi, kważi kważi il-Maltin laqas kienu jersqu hemm ħanejtek, jiġifieri kien hemm postijiet. Jiena ħanejtek biex ma nsemmix ismijiet imma naf min anke jiġi minni u da forsi kellu naqa ħarsa ta' tabu. Leja, kienu jgħidulhom bħal ikkellem mill-ismaj tiegħek x'inha qas niftakara fuq l-ewwel daħħa ovvjament. Imma kienu jgħidu pereżempju tersaqx l-hemmhekk hemmhekk il-ħażen u hekk. Jiġifieri forsi anke dak l-element ta' taħlit biex qed tgħid li kienu jmorru magħhom jew hekk tifhimni, ma fl-element ta' bar kif jafu huma kif kienu marru f'hemmhekk bħala triq kollha memlija. Kienu jaraw hekk jiġifieri. Multikulturalizmu daw kien ikollhom il-flus ukoll, jiġifieri daw x'imkien ridu jissodisfaw ruhom fl-aħħar mill-aħħar għax daw ikunu ma nafx kemm fuq il-baħar. Kollox, eżatt, jiġifieri daw baħrin, jiġifieri daw kienu stazzjonati hawn Malta, minn kollox, xogħol, jiġifieri dak kien hemm taħlita kif qed tgħid inti. Kważi kważi anke l-iskjavi li kienu jiġbru minn dawk iż-żminijiet fis-sens issa kemm ħansemmu fi żmien il-kavallieri, kemm jekk ħammorru fi żmien ta' qabel. Daw kienu xi ħadd kważi kważi kien jużahom biex wara dak il-vjaġġ twil li jkun ġej minn fuq il-baħar, juża l-iskjavi, pereżempju għal ċertu ammont ta' flus biex jużaha wkoll għall-prostituzzjoni. Efemni, prostituzzjoni kien hemm bla dubju. Da minn dejjem kienek. Iżda kien hemm skjavi li jużawhom mod pereżempju biex jużawhom għall-eliqi u kien hemm skjavi li jużawhom għall-households. U mhux neskludi li kien hemm min kellu relazzjonijiet magħhom kif semmejna anke dawk il-qassisin li nqabdu minħabba lil dawn li resquhom ta' fil-1545 xi ħaġa. X'kien jiġrilek dak iż-żmien jekk once li qabdek pereżempju qassis jekk daħlu għali. Insejx fil-fakk kienu tawhom xi kastigi ma nsejt ta' jiġifieri da kiteb fuqhom Wettinger hemm artiklu tajjeb ħafna fuq jiġifieri. Insejx kienu tawhom bħala kastigi ġifieri. Jista' jkun kundanna tal-mewt jew ma kienx daqshekk gravi ħanejtek. Ma jidhirlix le. Jiġifieri ma jidhirlix li kienu jintaw kundanna tal-mewt għalhekk. Imma eħe, fimni kienet tabu. Imma eħe, dak iż-żmien naħseb kienet naqgħod iktar. Il-reliġjon kien iktar xi ħaġa dominanti. Il-reliġjon kien dominanza kbira. Imma eħe, il-Kunsil ta' Trentu kien infurzaha, jiġifieri kienet sa ċert punt xi ħaġa ġdida wkoll ma jkollhomx konkubina għalhom il-ġurnata ovvja. Kienet ilha minn 1400s kif għedha mill-bidu tal-1400s li qalulhom li ma tistax ikollok konkubina, ma ma kienx jista' tiġi infurzata u. U di ħarġet mill-Papa jiġifieri. Ma beżgħa mill-Kunsil. Itlaqa l-Kunsil kien Kunsil ta' Trentu, il-Kunsil ta' Trentu importanti ħafna l-Kunsil ta' Trentu minħabba li dak kien hemm fil-bidu tal-1500s u hekk kien hemm il-Reformation. Ġifieri mill-Knisja Kattolika bdew jinqasmu ċertu nies u bdew il-Protestantiżmu. Issa l-Kunsil ta' Trentu ntaqa mill-Kattoliċi ġifieri biex bħala reazzjoni tal-Protestantiżmu. Jiġifieri huma bdew il-Kunsil ta' Trentu kien il-bidu tal-Counter-Reformation. U nfurzaw ċertu liġijiet biex ma jidrux koroħ, tifhimni, u biex isaħħu il-fidi. Għalhekk infurzaw daw il-liġijiet imbagħad iktar jiġifieri anke l-artija ġiet influwenzata għax il-barokk u hekk minn hemmhekk ħareġ li inti fil-barokk meta tara stampa jisek qed tara l-bniedem ħireġ għalik jiġifieri tantu realistiku il-barokk jisek qed taqra storja. Flok il-Bibja, jiġifieri qed taqra l-istejjer. U l-barokk jiġifieri minn żmien l-epoka ta' tal-daw, jiġifieri kontra reformation, mela.
Għalek fil-fatt il-Belt-Valletta, għaw per esempio il-Konkatedrali u ek. Kalla fuq element barok. Ekku. U pala religjon, kien hemm xi tip ta' provaw forsi anka jibdlu religjon, kien hemm xi studju li juri li forsi kien hemm. Huma kienu strettament Roman Catholics. Alright. Iżda kien hemm min kien ġi akkużat berezija, kien hemm min forsi protestantisti u kienu jaħdmu kontrihom. Ifieri ma setawx jkunu protestanti. Tam niżemmi wkoll li kien hawn il-lut li kienu ġew fl-aħħar tal-1400s imkeċċija minn hawnhekk minn Malta qabel ma ġew il-kavallieri ġifieri. Jew inkella kellhom jaqilbu għal-Kristjani, ma kellhomx għażl oħra. U ilalha kienu ġew Malta. Le huma kienu hawnhekk, kienu ilhom hawnhekk, ma l-maġġoranza tagħhom kienu jkunu kienu s-settiljati ġifieri l-imdina. Alright. Ma basikament aħna konna parti mir-renju Tarragona, Spanja ġifieri, għax aħna konna jisna estensjoni ta' Sqallija li kien hemm Viceroy. Iżda huwa ta' Sqallija kienu parti mill-Kuruna Tarragona, jiġifieri aħna konna parti mill-Kuruna fil-fatt, il-Kuruna Tarragona, Charles, ir-Re Charles, li ta' lil-Malta. Lil-kavallieri, mux tajilom totalment, aħna bqajna ta' Spanja fil-fatt, imma ġiet immexxija mill-ordni. Alright. Iġifieri, pala kap però at the end of the day, xorta jrid jgħaddi għal Spanja, jew le. Le, il-kap kien il-Gran Mastru. Li kien jgħix hawn Malta. Tinsiex imma fuq il-Gran Mastru mbagħad hemm il-Papa jekk noqgħod isir hinnhekk għax hija peress li ordni reliġjuża l-Ordni ta' San Ġwan. U l-kap tal-ordni. Imma fuq l-ordni jarġa' hemm il-Papa li huwa r-reliġjon. Ma jistax jaqbad ifhimlek ħaġa komplikata. Taskala, taskala. U darba kont mort insejt għandu jkun il-bergu wkoll. U hekk kienet pereżempju anke. Jekk inti jekk diħel qudiem maġistrat, eżempju, biex tara kemm għandhom saħħa. Anke l-bibin kienu jagħmlu tbaxxi rasek biex kważi tqimu. Tqimu dik il-kelma tqim. Interessanti semmu li kienet għall-awtoritajiet Maltin kienet daqqa ta' ħarta meta ġew għall-awtoritajiet meta ngħid għal dawk li qegħdin fil-klassi soċjali għolja. Tikellhom il-leading rule. Mux għal nisbaxxiex, u man sebeta ġew l-Ordni ta' San Ġwan, kellhom iktar xogħol, kellhom il-protezzjoni issa mill-attakki. Iżda għal dawk li kienu jmexxu ħadu daqqa għax ma baqgħux imexxu huma għax Malta kienet immexxija qisha mod indipendenti. Da kien hemm l-istorja ta' Monroy meta Maltin xtraw lilhom infushom fil-1400s. Gonsalvo. Gonsalvo. U mbagħad bażikament bqajna il-Maltin. Da dak iż-żmien baqgħu mexxu l-avolja parti mir-Renju ta' Sqallija ngħidlek u mill-Kuruna Tarragona baqgħu mexxu lilhom infushom. Kien hawn gvern Malta li kienet tissejjaħ l-imdina kienu. L-università. L-università ma kienx l-università tal-lum. Kienet l-università kien il-gvern. Kien l-imdina bażat. Kien hemm università oħra għawdex. U kien hemm mbagħad il-Kastellan tal-Birgu. Imma msomma meta ġew l-Ordni ta' San Ġwan. Id-daqqa kienet għaliex bdew mexxu huma. Ifraħadu l-om il-poter l-Università tal-Imdina, ġifieri dik kienet isa daqqa u. Pika isa. Daqqa u huma bdew imexxu u mbagħad mill-Birgu. Ifieri huma settiljaw il-Birgu mbagħad wara l-istudju kbir bdew jibnu l-Belt u għamluha darhom. Ġifieri sakemm dak il-Birgu kienet saret Belt Kapitali. Ek tista' tgħid, avolja l-Maltin tan-nobli u l-Belt Kapitali l-antika kienet l-imdina. Imma l-Belt minn fej imexxu l-Ordni ta' San Ġwan meta ġew istatiljaw hawnhekk f'Fartna ġifieri kienet il-Birgu fil-fatt u damet hekk. Sa l-assedju kbir u sa ftit wara l-assedju kbir meta bnew mbagħad il-Belt Valletta u mbagħad imxew minna għal oħra s-setiljaw fil-Belt Valletta. U bħala Birgu, kienem
كيف تقبتي كنا مفالور في السنس تا كنا مللي ايوك يو البرغو اللي كلا كلا الكاسترو ماريس كاستل تالبهر بس قامنت كاسترو ماريس لكن الفورتي سانتانجلو دا فرابورت منهم اللي يكتبو ما كتبو قبل ما جاوا ويك اش كنو عملو فيستا كنو بعتو فيستا في 1524 يو 15 شهاجيك متى مسمى اها متى تلفو من رود قبل ما جاو مالتا كنو بعتو ويك يسبتشيناو متنجوش بيتو مالتا يفري المالتا راوة بلا شوطة بزيكامنت و affariet mġarfin raw. Imma Iva, raw li il-port kien tajjeb ħafna. Naturali huwa tajjeb. Kenni u kollox. U markaw li l-Forti Sant'Anġlu għafu li kien imġarra f'imsomma raw potenzjal fih meta ġew Malta u bbażaw ruhom fil-birgu bażikament eżatt mal-Forti Sant'Anġlu. Jifri għandhom jilqaw. U bdew ikomplu jibnu l-bini, jekk meta kien hemm ġarb. U ma nvestew ħafna nvestew fid-difens, jiġifieri. Jekk meta naraw fi żmien tal-Imperu Brittaniku investew ħafna fil-dockyard pereżempju, Malta kienet main coaling station. Anke mbagħad peressi fetaħ l-Suez Canal fl-1869 ċaġek. Minna ħal-oħra f'iżmien il-kavallieri, f'iżmien l-ordni ta' San Juan, kienu jinvestu ħafna fil-defense. Jifieri nistgħu naraw it-torrijiet li nbnew u kollox, jiġifieri. U ma dejjem kienu qegħdin jistennew attakki ieħor, jiġifieri l-pjan. L-ewwel nies dak iż-żmien ħafna drabi u kienu kien hemm attakki. Forsi ma kienux ta' dawk il-kobor. Ftit qabel anke l-assedju kbir, kien hemm attakk li ġar bażikament l-popolazzjoni kollha ta' Għawdex, ħaduhom skjavi kollha. Fil-1551. Jifieri da popolazzjoni sħoħa ta' Għawdex batluha. Batluha letteralment, jifieri. U min attakkahom? Huma stess l-Imperu Ottoman, jifieri imma ovvjament hu kien maqsum f'biċċiet l-Imperu Ottoman volja wieħed, per eżempju tal-Berberi Coast, per eżempju, tal-Afrika ta' fuq hekk. U ma kienu jattakkaw, jifieri bħal ma kienu jattakkaw il-Korsara Maltin. Kienu jattakkaw huma wkoll. Kellhom imperu b'saħħtu, jiġifieri seta' imperu kbir. Seta użwi jemel u ekk ġifiri. Imma dik ħaġa oħra dik u l-Imperu Ottoman kien b'saħħtu ħafna fuq l-art. B'saħħtu ħafna fuq l-art. Imma forsi wieħed jaf jiddibatti li mhux b'saħħtu daqshekk fuq il-baħar. Jiena fiġifieri. Jiena niftakar darba smajt li kienu qalu pereżempju. Onestament insejt kemm kien l-ammont eżatti kemm kienu niżlin Malta biex jattakkaw Malta pereżempju 100,000 ġifieri. Erbajn xie, erbajn jiejdu, fimni, hemm sorsi differenti. Differenti, mhux ċerti, eżatti. U jiejdu per eżempju anka l-iktar li sabu diffiċli pal-Ottomani kien il-ħitan tal-eliqi jew li jagħmlu bil-ġebel. Tassejjeħ. Għax meta jiġu biex jaqbżuh biżwiemel, kienu qegħdin isibuha diffiċli għax kienu qegħdin waġġawlhom ħafna żwiemel. Ajsi, ma nafx fuq għadik ngħidlek id-dritt. Darbek smajt tifhimni. Hemm ħafna teoriji għala hawnhekk. U ma tafx tgħidli jekk hux Dragut kien dejjem qed imexxi dawn l-attakki fuq Malta. M'għandekx idea. Le, Dragut kien kursar ukoll. Ġifieri dik punt Dragut tinja point miet. Tinja point. Sajru l rasu hemm. U kien li mexxa l-attakk kontra l-kavallieri biex. Dik kienet daqqa ta' ħarta hemm ġifieri fil-moral. Iżda mhux għax mit persuna, x'persuna miet, ġifieri kien kmandant tagħhom. U affarijiet li konna naraw anke affarijiet li huma tal-waħx li kienu pereżempju isalbu jew jisparawlhom rashom mill-kanun. Dawk għax l-oħrajn waqgħodhom fuq ċatra, waqgħodhom fil-portik bil-bla. Imsalbin fuq ċatra. U bħala respons sparaw minn ġol kanuni. L-irjus ta' dawk li kienu qabdu l-prisoners of war, ġifieri mhux ħaġa sabiħa. Imma hekk kienet, ġifieri daw moħrija vera qed narahom, imma tinsiex fi żmien ta' gwerra, ġifieri jekk tara gwerer li suħħu llum. Kien hemm ċertu moħrija wkoll, mhux ċertu anzi moħrija kbira wkoll. U meta naraw anke ħafna films ta' din l-epoka ħanejtek, għax l-ewwel semmejna l-Vikings eżempju, daw letteralment m'hemm skop
ħlif biex jihdu artijiet u jisiru sinjuri, il-bqija, veri, infatti kienu jgħidu l-om li huma xjaten, xjaten ta' fuq l-art, li għax tant kienu barbari, tant kienu nies li. Xorta kienu ta' kultura, kienu ta' kultura, li huma kienu nis-injuranti, jew le, huma kellhom il-kultura. Iżda eħe, sabu l-opportunità, huma kienu avventuruzi ħafna, ġifieri, u rridu anke art fertigli f'dak il-każ. Għandi kiena problema u koll. Ġifieri, huma meta marru sabu ruhom fl-Ingilterra bażikament, dawraw li l-art hija fertili iktar minn tagħhom. Anke meta kien marru n-Normandija u stabbliċċew ruhom in-Normanni. L-arru mbagħad meta marru Iceland għax ma setgħux isibu, għax dik kienu mbagħad kienu ħaltu għax. Għalihom li kienu niżlu Greenland meta fil-verità kienu niżlu Iceland ukoll, ġifieri. Iceland ifhimni. U da sal-lum ġawra tal-ġeoloġija. Nixtieq immur xi darba hemmhekk. Mort. Mort vera? Tal-bliħ. Vera nixtieq immur, eh? Tal-bliħ, impressjonanti. U anke fuq is-set ta' Vikings mort. Istiha mort veru. L-Irlanda ma dak kien. Dak l-Irlanda. Eżatt, ħafna minnu l-Irlanda. L-Irlanda, l-Irlanda, mort fuq is-set. Fakkarni mbagħad nuri ritratti. Ejju da. Ija, ġifiri, daw l-affarijiet minn dajem kienu jeżistu, ġifiri, u maffarijiet. U, per eżempju, pala Iceland, għad semmi Iceland, anka kważi nazzarda ngħid illi in-nies li jgħixu hemmhekk illum il-ġurnata, anka kemm l-istatura tagħhom. Anka l-mod ta' kif jilbsu. Ija, ifimni hemm minnu qasir. Ja ħassejt nek mort l-Olanda. Ma l-Olanda sa fejna fien huma l-itwal nies fid-dinja. Tara differenza, tara differenza. U daw l-istess, ġifieri, apparti forsi hemmhekk hemm il-kesħa, ma għadhom dik il-leħja. Letteralment kif tarahom tgħid tisra l-element Viking għadu hemmhekk. Issa Iceland huwa wieħed mill-iktar pajjiżi fejn. Da bħalma naraw Malta li għandna elementi mill-Afrika ta' fuq għandha Mediterranji, għandna elementi ifhimni sqallin aħna Spanjoli, ifhimni. Naħseb Malta kważi kważi ġabret. Kważi ġabret l-elementi tal-pajjiżi kollha tal-madwar. Malta taħlita, jiġifieri ma m'għandek xi tgħid aħna konna mhux konna taħt l-Arab, aħna konna l-Arab. Jiġifieri di wkoll, aħna konna l-Arab, jiġifieri. Mem xejn fi ħażin. Ovvjament imbagħad avanzajna ma' żmien għaddejna taħt Normanni u adottajna u ġejna parti minnhom ngħidlek u bqajna mexxin. Konna taħt vera, konna taħt pereżempju l-Imperu Brittaniku mbagħad u x'hekk. Għax aħna konna bażikament. Hemmhekk jisu sar l-ikbar avvanz naħseb li fl-istorja ta' Malta nista' tgħid? Skont fiex x'a ngħidlek ifhimni ekonomikament. Fizmin l-ordni naħseb konna aħjar. Fizmin l-ordni? Għax meta għax taħt l-ordni San Ġwan, Malta, gżejjer Maltin, għamluha artom. Huma kienu jgħixu hawnhekk. B'differenza għal żmien l-Imperu Brittaniku, li Malta ma kienitx artom, kienet biss bażi navali għalihom. Jifieri l-investimenti li jagħmlu hawn, mhux biex jgħixu tajjeb, l-investimenti li jagħmlu hawn. Għal vantaġġi tagħhom biex joperaw aħjar għal affarijiet ta' trade ġifieri u għal affarijiet oħra militari. U nisma' Maltin jgħidu li anka fi żmien it-tieni gwerra u hekk li pal Pembroke u affarijiet semmi ħafna postijiet imtarfa u hekk. Laqqas biss setgħu jitlu l-Maltin ukoll, ġifieri, u da meta għal żmien twil, ġifieri. Ekku, jiena niftakar li n-nannu jgħid li tiegħi, ġifieri, li darba kien qed jgħum qasna fejn eżatt ma' minn għalija lejta sliema. U kienu qabdu jgħidhom jgħu speċi joħroġ dil-biċċa ma nistax tgħum fija anti. Ġifieri, n-nannu kien ħassa ħafna. Kien hawn minn gawda tagħha mal-Imperu Brittaniku, ma' dawk li l-ftit li gawdew forsi jgħidu ħafna favorihom. Naħseb nesew biċċa kbira. Li ħuj qed gawdi ftit imma tista' tkun indipendenti u tifhem jiġifieri jien naqbel ħafna li indipendenti bħala pajjiż u ħadna l-Helsin għax il-Helsin dak kien l-iskop għax avol ikun ħadna l-indipendenza ekonomikament konna bqajna bażikament bażi militari. Ċorta aċċess. Jiġifieri ġewna ekonomikament indipendenti fil-Helsin.
All right. Ifir ekonomikament ċorta konna għodna niddependu mil-Brittaniċi jahna sal-ħelsin. Jena nemmen li anka. Jena nemmen li anka kważi kważi l-lum il-ġurnata, għatanna ħafna elementi Ingliżi u koll, fil-sens anka f'deċiżjonijiet li nieħdu. Forsi l-armata u kolla ta' bildi ebda minn hemmhekk jiġifieri l-arma tal-xismu għadha tal-artillerija ta' żmien Ingliż. Tajba ħafna magħhom jiġifieri aħna spiċċajna mhux massakru kif ġralhom l-Alġerin mal-Franċiżi għalmod tal-kelma x'qed tiġunu f'moħħi jew bħal ġlieda li kellhom l-Indjani magħhom. Dik kienet il-ġawra fil-Kuruna. Imma eħe, spiċċajna bit-termini fem fl-aħħar mill-aħħar kważi kważi nemmen li xorta kienu ħajtilqu għax Malta ma bajqax via bl-jom. Għax tanta avanzat it-teknoloġija li bil-brokit jistgħu jisparawh minn hemmhekk u xorta jilqtu it-target li jridu. Malta x'tempu x'tambi. Il-vapuri tant kienu avanzaw dak iż-żmien li m'hemm bżonn jieqfu Malta biex jieħdu l-faħam. Qed tifhem x'qed ngħid jiġifieri. Bl-avvanzi teknoloġiċi setaw joperaw tajab ħafna u kol minn hemmhekk. U l-Malta kien hemm tapis ekonomiku mbagħad wara t-tieni gwerra dinjija għalhom. Fil-fatt mhux Malta biss ħadet l-indipendenza ħafna artijiet. Imma barra li l-ekonomija tal-Renew Unit tista' tgħid inxtorbot. Ukoll kien hemm sens ta' ovvjament patriottiżmu u nazzjonaliżmu li nifhmu. Għax jina u koll nħobb arti ġifiri. U naf li semmejt li inti tagħmel reenactment ukoll. Eħe ġieri għamilt reenactment. Tal-hemm żmien tagħmel. Tal-Medjuevu. Medjuevu. 1400 qed ngħidu jifier late medieval. U anka 1500 ġifieri 1600. U kif ma studjajt 1400? Le, fem, studijajt 1400, zda ma morċ għal sorsi primari, għax huma mhumiex numeruzi forsi daqshekk. U xtaqt anke nara, dejjem xtaqt nara jista s-soċjetà Maltija qabel l-assedju l-kbir. U naħseb dawk kienu opportunità kbira ħafna li kelli aċċess għal dawk id-dokumenti ġifieri. Żgur. U nixtieq nara anke jekk ikollok iktar informazzjoni fuq daw jaffaxxinawni ġifieri. Għax kien żmien fejn kienet isir ħafna tibdil, għax aħna naraw it-tibdil li qed isir illum il-ġurnata biss. Speċjalment fl-1800 qed ngħidlek. Qed isir avvanz kbir għax għalihom għal dak iż-żmien l-lum veru għarrajt joħorġu affarijġu. Imma għal dak iż-żmien li jennaf li ġibt vapur ġdid kienet xi ħaġa. Semmi l-vapur eżempju fis-seklu 19 qed ngħid ġifieri fin-nofs l-1800 waqt il-gwerra tal-Krimea wkoll grazzi għaliha. Kien hemm pereżempju l-Imperu Russu għalhekk kien għamel massakru bil-Ottomani bil-vapuri ottomani huwa li kellu l-explosive shells. Jifieri jisparaħ ħadi ġol vapur liħor. U mbagħad mhux li tkisser mhux li taħba ġol vapur liħor, imma li xin taħba tisplodi. Jifieri ara xi ħsara tagħmel di. U mbagħad ovvjament. Kważi bissela tal-lum il-ġurnata. Eżatt, mhux jifieri t-toqba li tagħmel, di biżgament tal-balla bħal qabel. Daw ir-Russi ħarġu tagħli jiġifieri. Wara li taħba di tisplodi, fili daw ma kienux preparati għalihom, daw kienu għadhom tal-injam il-vapuri. U fil-fatt mbagħad fil-1855 hekk il-Franċiżi bdew jitalmu. U bdew jħorġu blying-clad ships. U barra flok tal-injam miksi bil-ħadit. Fili mbagħad tifhem. Wara x-piż. Biss, imma tal-aqqas kienu protetti u anka forsi performance, ma kienx daqshekk imma kienu protetti. Tinsiex kien hemm l-steam engine u mbagħad jiġifieri modhom x'iddependu biss mill-qluħ biex jimxu. Kien hemm punt importanti ħafna l-gwerra tal-Krimea kienet l-ewwel gwerra sa fejna fien li ġiet influwenzata ħafna mill-public opinion, mill-opinjoni pubblika. Il-raġuni hija li kienu għadha kif ġiet ivvintata u għamlu użu minnha fil-gwerra il-kamera tar-ritratti. U daw bdew kien hemm photographers dak iż-żmien karettun sħiħ il-kamera. U kienu jmorru hemmhekk waqt il-gwerra u jiġbdu r-ritratti hemm minnhom irranġati
Ġifiri diġa, ġifiri edin polit il-soldati u ekk, ġifiri mux bil-fors waqt l-azzjoni, imma kien hemm minnhom li waqt l-azzjoni wkoll. U insomma, u jiġu pubblikati fil-gazzetti tar-Renju Unit, per eżempju, u n-nies daw isegwu bażikament dak il-ħin, x'qed jiġri daw. Għax dak iż-żmien jerġa' kien hemm ivvuntaw it-telegraf. Ara bl-electric telegraf kuna tibatu messaġġi mux blitri biss. Għada f-ftejdi firri f-tlettijem mil-Krimea tasallu messaġġ Londra seħuwa ġifiri u jippublikaw fuq l-aħbarijiet xed jiġri mili l-bot fil-Krimea u għall-ewwel darba setgħu jaraw n-nies ritratti tal-gwerra nifisa. U per eżempju dik kienet fattur għaliex wieħed mill-fatturi ħanajtek. Għaliex l-Imperu Brittaniku daħal f'dik il-gwerra. Għaliex ġew ippubblikati u kienu hemm rapportaġġ tal-bastimenti Ottomani li ġew massakrati mill-Imperu Russu. Kif għedlek fil-battalja ta' Sinop li bdiet bażikament din il-gwerra. U il-public opinion, l-opinjoni pubblika tant speċi tħassritom speċi u għamlet dali speċi aħna ngħidu hemm u hekk. Ifri hemmhekk tara l-ewwel darba il-medja x'saħħa qabel ma kontx ikun taf x'qed jiġri. Daż żmien il-gwerra tal-Krimea kien hemm l-electric telegraph, kien hemm l-steam engine, bdew il-railways, kien hemm il-railways, jifieri bdew waslu affarijiet ta' trasport ħafna iktar malaj. Interessanti di. Di l-gwerra tal-Krimea hija xi ħaġa affaxxinanti. Tinsiex di qiegħda qabel il-gwerra ċivili tal-Amerika. Gwerra ċivili tal-Amerika u koll hemm ritratti, ma di qabel ħarġa. U għadek issib ritratti ta' daw illum il-ġurnata. Ekku, ekku, issib, jifieri hemm f'arkivi, jifieri. U hawn Malta wkoll. Hawn Malta ma nafx imma naħseb li hawn weħeq hawn Malta peress li Malta kienet sptar. Għaw xe ritratti eħe tal-gwerra tal-Krimea u Malta, ta' jidirli. Jifiri, inti tista' tara ritratt ta' dawk in-nies dak iż-żmien x'qed jagħmlu jisek. U ritratt mhux fi sempliċiment qed tara erba' min-nies jgħidlek storja sija. Għalkemm irid iżhom f'moħħu li ċertu ritratti jaf ikunu arranġati, pereżempju. Ikun hemm bajja u jagħmlu l-balal. Ta' parsi jem bu kienem ħafna balal, għal mottal kelma, għattifem jow zidu l-balal. Il-fake news, għallum il-ġurnata, għanejtek, ġifiri. Eħe, ifri il-rapportaċ huwa biased. Da, sa tara l-one, tara n-net, anka tara t-TVM li suppost neutral, bil-fors, anka t-nikkellem jena, u kol biased, jaf, għattifem, ġifiri. Ekku, kif nejdu speċi mbagħad minħaj għamel l-ikbar impatt fil-verità x'fleħ mill-aħħar dikki hu. Huma t-target tagħhom dik kienet illi jagħmlu impatt kbir biex in-nies jiġu jgħinuhom ukoll fis-sens jew biex juru t-tbatija li kien għaddej minnu. Fatt impatt kbir peress li daħlu Sardinja jemmetlekx li daħlu r-renju tas-Sardinja wkoll. Għax dak iż-żmien 1871 inaqdet l-Italja, da żmien qabel 1871 ma kienx tiżisti l-Italja, kienu kollha stati differenti insomma. U din ma xiex qed tagħmel ġifieri l-Italja. Maqsuma kienet. Maqsuma parti kbira pereżempju fuq qred tal-Imperu Awstrijak. Tal-Awstrija, mal-Awstrija kienet fil-fatt dik kienet strateġija li kellha Sardinja. Sardinja bdiet għadi, ir-Renju ta' Piedmont Sardinja li bdija li rrid jaqgħad il-pajis pa' jieġi wieħed. Victor Emmanuel kien, sekondo, jekk mhux se jiżbal. Bażikament, dan uża dal-avveniment ikraħ. Fil-fatt daħal tard, daħlu xi sena tard f'dil gwerra. Jifieri daħal bħala alleat ma' l-Imperu Brittaniku ma' Franza biex jisu jitħabbeb magħhom. Biex imbagħad sar ħbieb magħhom u konvinċew anka l-Franza biex tgħinhom fil-ġlieda kontra l-Awstrijakki biex jieħdu l-artijiet u bażikament biex tgħinhom fil-unifikazzjoni tal-Italja. Fil-jubu għalhekk kuża. Imma Sardinja kienu avvanzati ħafna dak iż-żmien. Fieri għalhekk huma kienu protagonisti fl-unifikazzjoni tal-Italja. U x'kellhom li kien jagħmilhom daqshekk sinifikanti? Teknoloġija kienu avvanzati. Kienu avvanzati tant li tqabbelhom
ma Franza u ma Renjunit. Meta nsemmu Sardegna, mhux xi pajjiż kbir. Le, mhux pajjiż kbir, iżda kellu ekonomija tajba ħafna. Tinsiex kif qed diġà da żmien kien hemm l-industrializzazzjoni, jif ribdew il-fabriki, in-nies kienu qed jiddependu anka mill-pagi wage earning class u wieħed minn barra li bdiet. L-industrializzazzjoni kienet fil-Impero Brittaniku, imbagħad infirxet. Sardinja, Kingdom of Sardinja li huwa Piedmont kien saħħtu ħafna fl-industrialization, imbagħad Franza, Ġermanja li dak iż-żmien qas kienet teżisti laqas, Prussja kienet. Prussja. Għax kien hemm ħafna stati, imbagħad inqadet fl-1871 ukoll. U r-Russja wara, u dejjem l-istat dejjem jgħin iktar. Għax preżempju fl-Imperu Brittaniku, preżempju kien hemm x-competitions ta' kumpaniji oħra distatej, l-istat ma kellux bżonn jagħti inċentivi jew jgħin. Monopolazzjoni kbira. Eżatt, kien waħdu. Imma mbagħad, meta Franza bdew jagħmlu industrializzazzjoni, rrid jgħin naqa l-istat. Iktar u iktar fil-Prussja u l-Ġermanja mbagħad. U iktar fir-Russja li dawn spiċċaw. Kollox kważi tal-istat. U ma mandu. Estrema l-liħu. L-isem Prussja. Hemm ħabba l-konnessjoni ma' Russja? Le. Huwa kien stat b'saħħtu ħafna l-Prussja. L-Prussja għamel gwerer. Għax jisu Persjani. Le, mhux Persja. Xorta Prussja differenti. Prussja. Bl-Ingliż. Huwa jisu Russia ma' Prussja. Kien stat b'saħħtu ħafna Ġermaniżi. Huwa l-istat. Prinċipali li għat il-Germania fil-fat. Għamil ċertu gwerra nimsomma anka ma l-Austria u kol biex ħadilha l-artijiet, l-Austria fil-fat kien imperu kbir. Imma tnaqret u spiċċat żgħir imbagħad, stallhom il-ġurna tinstanraw kifinu. Żgħir ifhimni mhux bħal Malta, ma xorta mhux bħal l-imperu kien qabel. Imma eħe inqdet fl-istess żmien, 1871, inqdet l-Italja u naqdet il-Ġermanja. Ġew nifgħati u formaw żewġ pajjiżi kbar. Jifieri għax aħna x'kultant insemmu għax ħadna l-independence hawn. Daw ara x'bidliet daw qed jieħdu pajjiżi kbar. U kif semmejt fil-bidu ta' din intervista, dawk huma elementi qed insemmu elementi ta' dawk il-prinċipji aħna jgħidulhom hekk jew idejat li semmejt fil-bidu dawk is-sitta. Għandek l-element nazjonalisti. Jifieri, jekk Malta rida f'dew għawmu naqra nazjonalisti u rridu rappreżentanza fl-1800s bħala kunsil, bħala parlament Malti, hemmhekk dawk fl-Ottoman Empire, preżempju jew fl-Imperu Awstrijak rridu indipendenza. Jiġifieri jiena Serb u noqgħod taħt l-Imperu Ottoman, jiena tal-mod tal-kelma. Fil-waqt li oħrajn li kellhom affarijiet kultura komuni bħal l-istat Ġermaniżi li kien hemm ħafna, daw jisom jingħaqdu, mhux jisom daw jingħaqdu anke kien hemm gwerra jiġifieri lemmulaw, imma ingħaqdu bħala nozzjon wieħed. Ifri hemm minnhom infirdu għax ma ħassewhomx li huma bħal bqija, u hemm minnhom ingħaqdu għax ħassewhom bħal bqija. U raw li flim kienu iktar ikunu b'saħħithom. Daw kważi tribujiet kienu għedin. Prinċipijiet kienu ta' huma. Huma kienu tal-Ġermanja kollha prinċipijiet differenti, kien hemm ħafna prinċipijiet ġifieri. Da Holy Roman Empire kien. Huma Roman Empire mhux Roman Empire. Mhux holy huma, imma insomma, kienu numru ta' prinċipijiet, numru ta' pajjiżi, żgħar. U għet issemmi l-Holy Empire. Waħda mill-ar storji fid-dinja kienu l-Holy Wars, jiġifieri dawk in-nies li kienu jiġġieldu għal reliġjon għax daw mietu, jiġifieri jekk inħarsu miljuni kbar, jiġifieri. Fil-kruċjati, pereżempju, x'hekk l-Ordni San Ġwann ukoll kellha punt importanti biex iddewwi anke lil. Għax dik jiena tisa min ħadd tieħu r-reliġjon dominanza fil-pajjiżi kollha tad-dinja. Għaw minn iqis l-assedju l-kbir ta' Malta bħala Holy War, bħala wieħed mill-aħħar kruċjati. Hija suġġettiva efemni, tista' tqisha hekk, imma kienet ukoll politika, ġeopolitika.
Right. U ekonomika u kollox, fimni, intercetta u ftitqabel kien hemm anke minn minn se jismu bħalissa. Nsejt jismu. Kien intercetta vapur kbir insomma b'nies importanti fih ukoll. Hum ovvjament kienu jaraw x'laħjar li qabilhom. Nieħdu anke l-Amerika llum il-ġurnata, tidħol f'postijiet fejn hemm iż-żjud, fejn hemm jiġifieri daw sinjal li kien hemm xi ħaġa ta' xejn mhux Romegas kien jismu dak. Romegas. Dak jiġifieri imma għax ftakart. Imma li rrid ngħid jiena jiġifieri qed tiċċikhom, jiġifieri mhux bażikament reliġjuża biss dibħalmet lek tal-Krimea. Fil-każ tal-gwerra tal-Krimea kien hekk kważi skuża. Nara ħajem mill-entitijaj. Kienet iktar politika l-ħaġa. Rridu għalaw il-paroli mela. Raj, żemmejt fil-bidu li inti dilettant tal-muturi u for, jiġifieri u muturi ta' ċertu perjodu wkoll ta' żminijiet. X'ħajrek li tmur għal-muturi ta' dan il-perjodu iktar milli forsi tfittex muturi iktar moderni. U minn dejjem kont fissat fuq il-muturi jew hekk aħabta u sabta jew rajt xi ħadd u ħajrek. Lele fil-fatt il-buznannu tiegħi kien jixi bil-balk. Meta tnej balk jifieri trak sħiħ minn il-muturi. Mlant l-Ingliżi, Brittaniċi ħanejtek biex Ingliżi. Brittaniċi jiex. Tinkludu l-kulħadd. Kien ixi fil ta' ex militari u kienu jirranġawhom u jbiħħuhom għal ċivil. Il-frita kien ixi bil-balk, kien jirranġuhom, jiżbawhom suwed għal-mod tal-kelma x'liktar iswed u jbiħħuhom għal ċivil. U n-nannu tiegħi anke ħuh kienu jirranġaw fil-muturi, n-nannu tiegħi kien jaħdem id-dockyard ma jisu part-time kien jgħod jirranġa naqa' fil-muturi. Missieri wkoll, it-tsijiet ukoll u jiena wkoll tista' tgħid. Ara biex nibqa' mat-tema tal-istorja, inħobb ħafna l-antiki ħanejtek, anke minħabba li n-nannu tiegħi kien jirranġa fil-muturi antiki. Nammira ħafna aspetti fil-mutur barra l-istorja tiegħu, nammira t-teknoloġija kif avanzat. U napprezza l-esperjenza ta' sew għan ta' tal-imutu. Jien kif qed inti għandi modern, għandi Kawasaki Z1000, għandi, jiġifieri, għandi moderni. Anka li niġri biħa l-koljum tista' tqisu moderna, volja għandu nqas bin ukoll. Imma tista' tqisu modern. Imma għandi numru kbir insomma, ma għandi numru sostanzjali ta' affarijiet mill-bidu ta' 80-ijiet. Għet ndur wieħed bħalissa fil-fatt mill-ex Ċekoslovakkja, xillum il-ġurnata ma tżistix, illum il-ġurnata Repubblika Ċeka jekk tittejtek fejn kienet ibbażata, Sizet 485-250 qed indurruh bħalissa. Għandi Honda Civic pereżempju ta' 1981 ukoll, għandna ġabra kbir għandi Civic 250 RS tal-81. Imma mbagħad għandna wkoll muturi iktar antiki tal-ħamsinijiet u anka tal-gwerra. Jiena per eżempju għandi BSA tal-C11, għandi Triumph TRW ukoll 500, u mbagħad missieri ukoll ma nsuq ukoll jiena għandna anka tal-gwerra bħal matchless G3L u l-BSA M20 li huma ikoni. Il-matchless G3L kien rivoluzzjonarju. Għandak iż-żmien. U tgħidli ovvja, forsi bħala komdità u hekk. Forsi l-modern iktar komdu bħala drive, forsi bħala biex is-sit saħħa iktar. Però x'tippreferi mbagħad is-suq? Forsi wieħed qabdek iktar nostalġija minn lieħor. Onestament, naħseb nasal imbieħ il-moderni u ma nasalx imbieħ l-antiki. Jiena hekk magħmu ħanejtek, jien iktar mitfuq fuq l-istil fuq l-istorja tagħhom. Nammirhom jiena nitaxxa ġifieri. Kemm tikkalkula li għandkom muturi b'kollox rej?
madwar 25 25 et not ma tiegħu ta' missieri f'daq ġifieri xi 25 26 xi ħaġa kemm. Bis ibek tiftaħ mużew? Forsi xi darba. Jalla, jalla. U naf li hawn ħafna Maltin li huma dilettanti anke fuq l-iscreen rajna li għandek YouTube channel ukoll ġifieri issa qed tipprova anke. FMD għodni bidu ta' ġifieri jiena minix xi wieħed professjonali, ma ġieri għaddi xahar. U nejt namel, u jħed jġili għaddi xar, nkun għamil ġiġ videos, ġili għaddi xar, ma kun għamil ċej. Emma, ġili, nejt naqbat il-kamera, u nejt ħanix bet filmat nikkellem fuq il-motor tal-fardal, għal-mot tal-kelma. U tamer riċerka qabel raj, qabel. Ħafna minnu. Kollok ideja, ma. Ħafna minnu, ovvjament, kolli ideja, u anka missieri li jena qasna u fejdu fri, fejn iġu nifem fil-motori għaffariet. L-nifem ġifiri fil-magniwek, imma insaqsi mbagħad ovvjament ċertu affarijiet tagħmel riċerka dwarhom. Da huwa żbaljat min jgħid li jaf kollox, għax ħadd ma jaf kollox dejjem hemm biex titgħallem, jekk taf kollox, ma taf xejn. Ekku, ekku, ekku. Ġifieri m'hemm xejn mistħija billi staqsi jekk ma tafx, m'hemm xejn mistħija billi ukoll hemm mistoqsija ma tafx. Twiġibba. U l-podcast dak issa biħtiegħu għax nitalmu minn fuq xulxin, pereżempju anke issa li jiena nsuq il-muturi wkoll, ġifieri tinteressa għalkemm forsi ma nfittixhomx għalija mhux marridhomx, ma jisni ma tantx infittix, nippreferi mmur għall-modern. Eżatt, eżatt. Jew forsi ha forsi ta' 2000 u hekk forsi mmur għal dak iż-żminijiet iktar milli iktar kumdita forsi. U forsi iktar naked bike, eżempju, iktar mmur għal dan tajfi, għasanna racer, ġifieri. Kienu jassistu racers dak iż-żmien? Għalli għandna superbike, għandna superbike li huwa kważi kważi uniku. Aw Malta jiġifieri aw nafli aw ieħor CB900F aw oħrajn CB750F aw wieħed iswed hija bil-fairing għax jieħu l-fairing ukoll aw ma nafx ikaw xi ieħor 750 imma najħadre bħal tagħna qalu li aw wieħed blu tagħna silver. Da bażikament kienu superbike li kien rivoluzzjonari ukoll għall-Honda għaliex huwa 16 valve. U kunu jisu obieħ fl-AMA races tal-Amerika, ġifiri, bax bil-motor tana, u jħab ħalu ġifiri arma, ġifiri kien popolari ħafna, għaw Malta ma setax jitħlu ma dak iż-żmien, għax kien għaw liġi l-istatu 50cc fl-80s. Allora dan ġibnih minn barra. U ħafna mill-muturi, pero ġibtu għam minn barra? Għanna minn barra, ma. Sibtu lokalment? Għanna t-nej minn barra, għanna dan u għanna jħor, għanna 750 minn barra u koll. Imma li huwa rivoluzzjonari u koll għal-Honda, jienu ħob ħafna l-Honda, ma kollox iġobni ta' ġifiri, semmi li kawasaki, għandi u koll ġifiri. Kważi kważi kollok dik il-brand, kważi. Forsi għandi. Dik naqra l-qalbi maħabba li għandi karozza li vera l-qalbi l-Honda Civic li semmejt ta' 1981 li trabbejt fija. Daħreġa ġdida missieri u dejjem kienet għal-qalbi u ħadd tajjena, ġifieri. Dejjem forsi għalhekk inħobba huma kollox inħobb, ġifieri għandna Kawasaki, għandna Yamaha, ġifieri. Jandi l-istess Suzuki. Suzuki jandi u għal. Għandi TS, Scrambler. Alright, l-għallu. 125, tal. Il-Bandit għandi, il-Bandit 600. Il-Bandit. Jisu, u dik li toġobni fija, għax naqra jisu sports, jisu naqra masil. Jisu bil-mod, jippermetti l-għak jisu bil-mod. Eżatti. Il-Bandit. Racers forsi suġġettiva, ma racers ifemni. Kważi kważi għastista suq bil-mod, għaxan kal-pozizjoni tijaw. Anka Z1008, ġifiri għandek naqafsa fuq idejk, ġifiri jajjik kważi kważi kissuq ħafna bil-mod. Imma jippermetti li suqna iktar bil-mod u forsi relax. Kif ġitek il-ħajra biex tibda tella l-videos? Biex nejtek, vera xed li fil-bidu, ma. Għal-minu dilettant għal-motu, għu anka għal-minu mwiex, pero għal-minu dilettant għandek kważi wirja ta' kollezzjoni li inti għattorjom da' il-motur, xjoffri, il-rikba tijaw. Ta' anka editing. Imma, nħu għost, u forsi anka bil-kommenti, għavu jgħafu kunem kommenti negattivi u kol, daf kollox. Dana, bazzikament, jena
minn dejjem kont uħobb ir-ritratti u qed ngħid m'inhix professur fuqhom ta' dilettant ukoll. Imma nieħu naqra videos l-emmula anke bil-mobile kont nieħu jiena u msomma mbagħad qed tgħid intellaħħom YouTube u mbagħad kienet ġiet ħabiba tiegħi tagħmel ħbieb magħha fuq Instagram biex ikun ta' tjatni. Kienet ġiet mill-Korea għax biker ukoll. U ratni fuq Instagram, insomma, u l-tqajna u għek u għartli xim bdejt nispiegħala ċertu għaffarijiet, għartli għax bada minx YouTube channel, kem tparla spieġ. Għamilt dal-YouTube channel. YouTube channel għal-differenza għafol jgħajna nħobb ħafna l-Malti u għal-qalba ħafna l-Malti u naqbel li kull imkien għandu kien hemm il-Malti, namlu bl-Inglis. Ir-raġuni hija wkoll li għandi paġna ta' Facebook lilhom il-ġurnata segwita. Iktar minn 55,000 ruħ sa' issa, l-maġġoranza huma barranin minn l-Indonezja u mill-Istati Uniti. U daw il-filmati għadhom hemm. Ġifieri dik ir-raġuni prinċipali mhux biex nitqażżet jew xi ħaġa biex ngħidu kollox. Nippreferi bil-Malti jiena. Tista' tagħmel traduzzjoni ta' tnejn, eżempju, mhux hekk iktar xogħol imma għax kollox waħda nixbud il-video da anzi tgħin naqgħod fajna. Forsi nisma' tantx jifhmu kemm isir xogħol fuq wara. Xogħol ieħor jiena. Eżatti, eżatti. Però hija xi ħaġa interessanti ħafna għal min irid jidħol fil-paġna rajjek forsi tista' tgħidilhom kemm il-paġna ta' Facebook xi sima okif ukoll. Il-paġna ta' Facebook. Hija old school Japanese, nifoka fuq vetturi Ġapponiżi fil-waqt li l-YouTube channel tiegħi huwa Grek kull jum. Grek, alright, alright. Ta' xej speċjali imma. Semmejtu tradizzjonali wkoll. Ryan, grazzi ħafna talli ġejt. Grazzi tal-istedina, August. L-informazzjoni kienet eċċellenti. Jekk ikollok iktar informazzjoni bil-qalb kollha għaddiena, forsi tibda riċerka oħra u tagħmel xi ktieb ieħor. Grazzi. U forsi jiena fl-università jaċċettaw li kollhom ktieb ieħor minn għandek fl-aħħar mill-aħħar ġifieri. Ryan, grazzi. Tarani bil-mutur paqpaq li hemm. Ħalli fidi, paddej. Thank you very much. Grazzi ħafna. Nselmilkom. Il-podcast. Issa u kollu.